Senjuri, inselmilkom u grazzi ħafna tal-jena għattumana l-programm ieħor qribna ftit minuti kollox qabel nagħtu bidu għall-aħbarijiet fuq dan l-istess stazzjon aħna nipprovaw nkellmukom dwar kollox dejjem b'doża politika u anke naġġornawkom b'għad ta' proġetti inizjattivi li jkun qiegħed jingħid il-gvern minn jum għal jum. Illum se nkunu qegħdin nitkellmu dwar l-element soċjalista li jeżisti fih dan il-Partit Laburista. Ġieli tisma' kritika li dan il-gvern mill-2013 il hawn forsi ma baqax soċjalista, ma baqax soċjal-demokratiku jew inkella m'għadux jgħin liż-żgħir. Kif aħna warejnikom fi programmi preċedenti u kemm il-darba tajnikom eżempji ta' kif dan il-gvern dejjem baqa' ta' sosten għaż-żgħir u l-vulnerabbli ġewwa s-soċjetà tagħna, llum l-istess se nkun qegħdin nitkellmu dwar benefiċċju li jitratta u jagħti għajnuna lil ġenituri li għandhom it-tfal b'diżabilità. Kif il-gvern jagħt kommessi li jibqa' jgħin lil dawn in-nies vera forsi mhuwiex benefiċċju li jolqot il kulħadd issa dawk il-faxex żgħar fis-soċjetajiet tagħna anke jekk huma faxex. Żgħar xorta waħda jridu nindirizzawhom. Kontrast ukoll se tkun qegħdin taraw permezz tal-filmati u anke bl-ispjegazzjoni li ser itikom Nolin lill-kap nazzjonalista issa li għadu kemm tefa' wkoll ir-reżenja tiegħu jgħid u jirrimarka li l-Partit Laburista m'għadux soċjalista u nesa liż-żgħir. Il-kontrast ħatamluh intom waħedkom għal issa segwu x'qiegħed jagħti il-gvern u x'qiegħed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni. Nsegwu flimkien. Is-soċjal għall-Gvern Laburista u ta' priorità u tant meħtieġ għax permezz tal-investiment fis-soċjal pajjiżna jkun jista' joffri opportunitajiet ta' kwalità lil kull faxxa tas-soċjetà. Il-Prim Ministru ħabbar li l-Kabinett iddeċieda li jestendi it-tax credit ta' €750 futja lil ġenituri ta' tfal b'diżabilità li dħul tagħhom mhux taxxabbli biex ikopru l-ispejjeż għat-terapija ta' wliedhom. Min-naħa l-oħra Bernard Grech infexxi attakka inizjattivi soċjali tal-Gvern ftit tal-ħin wara li tħabbret din il-miżura u miżuri soċjali oħrajn. F'din il-miżura l-ġenituri ta' persuni b'diżabilità mhux se jgawdu iżjed minn kreditu ta' taxxa fuq terapija l uliedhom iżda minflok se jirċievu lotja. Benefiċċju li f'dan il-budget żdied b'250 oħra u għalhekk tela għal €750. Iżda għall-kap tal-Oppożizzjoni il-Gvern Laburista mhux soċjalista għax mhux jgħin lin-nies. Għalhekk dal-gvern m'għadux gvern soċjalista jgħidlek dal-gvern qatt ma kien gvern soċjalista f'dawn l-aħħar 13 sena dan huwa gvern li ma jagħtix każ liż-żgħir. Bernard Grech imbagħad qal li hemm differenza ċara miegħu. U allura id-distinzjoni netta magħna. Grech bħal donnu nesa kemm dan il-gvern ħaseb fin-nies ta' miżuri soċjalisti biex insemmi wħud minn dawn l-inizjattivi favur in-nies bħal childcare b'xejn, trasport b'xejn għall uliedna li jmorru l-iskola u żieda fl-istipendji. Grazzi lilek Nolin aħna kif nagħmlu dejjem ukoll lil mill-aspett politiku u nkella anke żviluppi li jkun hemm fih dan il-Partit Nazzjonalista inħobbu li minn jum għal jum dan il-programm jaġġornawkom dwar qatt ta' proġetti, inizjattivi li inti l-ewwel nett bħala telespettatur tkun tista' tkun taf x'qiegħed jiġri madwarek. Iżda żjed minn hekk, jekk forsi ma tolqox lilek l-inizjattiva jew inkella l-proġetti li nkunu qegħdin nitkellmu dwarhom jista' jkun taf xi ħadd li tajjeb li tkun informat dwaru u tkun tista' twassal din l-istess komunikattiva lilu. Senjuri, minna ħatijaj xejn iżjed xejn żejt li bħal dejjem nirringrazzjakom, nirringrazzjaw kollettiv tal-produzzjoni ta' qribna li ta' kuljum iwassal dan il-programm aġġornat real time ħalli intom ukoll minn jum għal jum tkunu tistgħu tibqgħu aġġornati x'qed jiġri madwarkom. Minna ħatijaj xejn iżjed xejn żejt li nirringrazzjakom u nsemmilkom.